Miskina l-prinċipessa kem ġarbet dwejja kbar min ħajja tena u lussu spiċċat maqfula far. U żewġa minn flok prinċep ħanin u sinjurun kien bissa ħarwis kifer u nbidel fi dragun. Il-prinċipessa iżda qatt ma qatet qalba u fl-aħħarija sabet lil min les jisma' talba. Wieħed jisma' ħafna liħor jara l-bogħod, wieħed jibni torri liħor b'saħħtu sol, wieħed jaf iċċaqlaq lin-nies bla jindunaw u Pietru l-agrimanti aqwa minnu qatt ma raw. Kulħadd tajjeb għal xi ħaġa ikun min ikun u bil-qawwa tagħhom kollha fl-aħħar erdu lid-dragun. Dak kollu li kun jidher sabiħ ma' daqatajn mhux dejjem ikun isbaħ jew aqwa mill-oħrajn. Il-prinċep kollu ħlewwa bi snin u indebi kien bis-saħħar tal-biża' fost l-aktar nies kefri. U Pietru l-agrimanti li xejn ma kien grazzjuż inbidel f'ġu